Ir-raba ta' Marzja Kalleja Matuk irrikorrew għal-midja soċjali wara żammewhom milli jsiru l-funeral ta' din iż-żagħżugħa minkejja li kienu ilhom 6 xhur sħaħ jistennew il-katavru tagħha u minkejja li l-preparamenti kollha kienu lesti. Iżda issa huma nataw l-aħbar li ma jistgħux imexxu bil-funeral għaliex se tinfetaħ inkjesta maġisterjali f'pajjiżna. Il-funeral taż-żagħżugħa Marzja Kalleja Matuk kien se jsir is-Sibt fil-Knisja Arċipretali ta' Ħażebbuġ u dan wara l-qraba tagħha stess kienu telgħu tripli biex iniżżlu l-katavru fejn ma sabu ebda appoġġ mill-awtoritajiet Maltin. Marzja Kalleja Matuk li kellha 24 sena kienet instabet bla ħajja fil-Libja wara investigazzjoni tal-Pulizija f'Mejju li għadha. Ir-raġel tagħha Joe Kalleja Matuk, il-Malti li kien fuq il-lista tal-aktar persuni mfittxija fl-Ewropa, kien ġie arrestat wara li illokalizzawh sija u nofs il-bogħod mill-Belt Kapitali Tripli. Martu kienet ukoll fuq il-lista tal-aktar persuni mfittxija fl-Ewropa wara li ħarbet minn Malta flimkien ma' żewġha. Raba taż-żagħżugħa kienu rrappurtaw lill-Pulizija li ma kinux jafu fejn kienet Marzja Kalleja Matuk. Qabel ħarbet minn Malta hija kienet ikkundannata 15-il xahar ħabs wara li kienet instabet ħatja ta' possess aggravat ta' droga, għalkemm il-każ tal-mewt tagħha għadu mifni b'ħafna misteri.